L-erba' filgħodu ġiet imnedija l-10 edizzjoni tal-inizjattiva Children's Dreams, inizjattiva b'kollaborazzjoni bejn il-Fondazzjoni Goodwill u l-Fondazzjoni għat-Tisħiħ u l-Ħarsien Soċjali. Ta' kull sena professjonisti fiħdan l-FSWS irresqu għall-attenzjoni tal-pubbliku numru ta' xewqat li jsiru mit-tfal illi jgħixu f'kura alternattiva jew inkella illi jgħixu mal-familji tagħhom iżda li jkollhom bżonn xi tip ta' għajnuna. Min huwa interessati li wettaq il-ħolm ta' dawn it-tfal huwa mħeġġeġ li jidħol fis-sit elettroniku childrensdream.org u hemmhekk isib il-ħolm kollu, kif spjegalna il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti. Dak li jkun jixtieq jieħu semmu jagħti daqqatit u jipparteċipa huwa mistieden jidħol fuq il-website jara x'jista' joffri skont dak ix-xewqat li hija għax dawn huma xewqat tat-tfal. U jagħmel l-ewwel ħaġa l-pledge ġifieri da jiena ħanati dik id-dream. Mbagħad ikun hemm il-proċess fejn jikkuntattja lilna ovvjament jidħol fuq il-website ħalli d-dettalji u kollox nikkuntattjah lura u naraw kif ħajġib l-oġġett jew il-vouchers whatever it is u jgħaddihom lilna biex imbagħad għax inti għandek żewġ fażijiet. L-ewwel fażi hija li insibu biżżejjed nies illi jagħtu l-kelma jippleġġjaw illi ħajjieħdu semmu jieħdu għall-inqas ħolma kull wieħed. U mbagħad illi dik il-ħolma verament jgħaddu ilna. S'issa nġabru mal-2371 ħolma minn tfal meqjusa vulnerabbli. Dan il-ħolm jinkludi fost oħrajn ikla mal-familja, ħwejjeġ u apparat elettroniku. Il-ħsieb wara din l-inizjattiva huwa sabiex is-soċjetà Maltija tieħu ħsieb lil kulħadd b'affarijiet żgħar li verament jagħmlu differenza fil-ħajja ta' dawn il-persuni. Nafu li l-poplu Malti huwa poplu ġenerus, ċert li ħajkun hemm imma billi noqogħdu ngħidu iva ħajkun hemm min jagħmilha aqbad u għamilha. Marija Francalanza, Għal Net News.